Minkejja l-impressjoni li l-Prim Ministru Joseph Muscat qed jipprova jagħti, jiġifieri dik li jrid jippubblika l-inkjesta tal-Maġistrat Aaron Buġejja b'mod sħiħ, kollox qed jindika li Muscat mhux se jkun qed jagħmel dan. Muscat kien qed jiġi intervistat meta qal li dwar din l-inkjesta hemm numru ta' kwistjonijiet li qegħdin iwasslu biex jingħata pariri li l-inkjesta ma tkunx ippubblikata b'mod sħiħ u fl-intir tagħha. Il-kwistjoni hija il-kif tiġi ppubblikata u l-meta tiġi ppubblikata. Hemm avukati oħra li jgħidu li isma' best case scenario nistgħu nimmaġinaw huwa li jiġi ppubblikat dan ir-rapport biċċiet maqtuwa l barra. Din il-pożizzjoni tikkuntrasta kompletament mill-impressjoni li Muscat qed jipprova jagħti u ċewe li jixtieq li l-inkjesta tiġi ppubblikata b'mod sħiħ. S'issa jien ma sibtx avukat wieħed li hu wieħed illi jgħid li ppubblika kollu ħisu ma ġara xejn. Waqt l-intervista Muscat infexx f'eloġġju għall-Avukat Ġenerali Peter Grech, l-istess Avukat Ġenerali li fil-jiem li għaddew baqa' jċaħħad lill-Oppożizzjoni minn kopja sħiħa tal-inkjesta b'teddida għal bilanċ politiku f'demokrazija. Tant li Muscat stess ikkonferma li l-Avukat Ġenerali mhux talli se jibqa' jirrifjuta li jippubblika l-inkjesta b'mod sħiħ, iżda talli għadda kopja sħiħa tal-inkjesta lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Bħala Prim Ministru, mhux bħala Prim Ministru, bħala l-persuna li inti tlabt l-inkjesta u li hija inkjesta pratikament dwarek. Ħantijilek. Imma jien bħala Avukat Ġenerali ħlief il-konklużjonijiet li huma s-sugu minix ħanippubblika. Għalkemm fil-konklużjoni tal-inkjesta hemm ċar li l-kumpanija Egrant mhijiex tal-Prim Ministru Joseph Muscat jew ta' martu, fil-jiem li għaddew il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija għamel appell imqanqal biex l-Oppożizzjoni tingħata kopja sħiħa tar-rapport ħalli ma jkunx hemm żbilanċ f'demokrazija bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni.